Xahar wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008, raġel li kien ilu 23 sena jaħdem bħala full-time nurse irċieva ittra li sempliċement qaltlu mingħajr ebda spjegazzjonijiet li l-impjieg tiegħu ġie terminat b'effett immedjat. Ir-raġel ma natax l-opportunità li jiddefendi ruħu. U wara li tkeċċa b'dan il-mod, kien infurmat mill-ITC li l-prinċipali tiegħu kienu kitbu li huwa rriżenja u mhux li tkeċċa. L-imħallef Silvio Meli sab li t-tabib prinċipali tal-Gvern u l-Direttur Ġenerali tas-Servizzi tas-Saħħa ħatja li keċċew lir-raġel b'mod li jikser il-prinċipji bażiċi ta' ġustizzja naturali u kontra l-liġi. L-istess qorti qalet li kien hemm ċertu animożità fil-konfront tal-eks infermier li fil-qorti kien irrappreżentat mill-avukat Robert Tabela. Il-qorti qalet ukoll li saru rapporti allegatament folots lill-Pulizija dwar dan l-eks infermier. Dawn ir-rapporti waslu biex ittieħdu proċeduri kriminali fil-konfront ta' dan l-eks infermier li ma' proċeduri iżda ntemmu mingħajr ma ttieħdet l-ebda azzjoni. Ir-raġel tkeċċa mix-xogħol meta kellu 52 sena. Bekk il-qorti ddikjarat li l-ammont globali tas-salarju mitluf mir-raġel kien ta' 198,000 euro. Apparti minn hekk il-qorti kumpensat lir-raġel 10,000 euro oħra għal danni psikoloġiċi biex bekk il-kumpens laħħaq il-208,000 euro. Dawn il-flus ma jitħallsux mingħand iż-żewġ irġiel li nstabu ħatja iżda kif jiġri f'każijiet simili jitħallsu minn fondi pubbliċi.